Il-Partit Nazzjonalista se jidħol għal-ġimgħa ta' qabel tal-aħħar tal-kampanja elettorali mingħajr manifest elettorali lest. Sansitra 7 tim wara li kellu jkun ippreżentat dan il-manifest elettorali għadu lanqas intbagħat biex ikun stampat. Fil-bidu tal-kampanja elettorali, il-jum tas-Sibt 13 ta' Mejju kien skedat bħala l-jum li fih jitħabbar il-manifest elettorali f'Kunsill Ġenerali li jitlaqqa għal dan il-għan. Internament kien intqal li dan kellu jsir bit-tama li joħroġ qabel tal-Partit Laburista u hekk il-Partit Nazzjonalista jidher iktar preparat. Iżda dak il-Kunsill Ġenerali tħassar u minn dakinhar il-Partit Nazzjonalista għamel sforz biex ilest il-manifest kemm jista' jkun malajr. Però ma jnexxlux jagħmel dan fl-aħħar jiem, anke jekk Simon Busuttil ilu jgħid żmien li għandu l-bażi lesta għax dejjem jitkellem dwar kif għamel ħafna dokumenti ta' politika. Iżda dan ma wassal għal xejn u minn barra li nqabad joħroġ proposti mhux studjati, lanqas il-proposti nfushom ma kienu lesti. Tarif li għandna jgħid ukoll li fost l-affarijiet li setgħu tefgħu dan il-manifest elettorali lura hemm in-nuqqas taqbil li kien hemm fuq ċerti temi ma' Marlin Farrugia li sabtet saqajja u għalhekk kellu jkun hemm ċerti bidliet. Simon Busuttil afda lil Teresa Komodini Kakija biex xogħol ta' dan il-manifest u l-kritika fuq din l-għażla mhix tonqos lanqas. Intant fl-aħħar ġimgħat Simon Busuttil beda jilqa' wkoll għan-nuqqas ta' dettall dwar dak li propona u qal li wieħed m'għandux jistenna enċiklopedija fuq kull proposta.